Matthew Roberts Miller ta' 31 sena u Joshua Daniel Miller ta' 24 sena aħwa Amerikani ġew immultati 1200 euro kull wieħed wara li ammettew li irreżistew u li jeddew lill-pulizija waqt li kissru l-paċi pubblika f'Paċeville. Huma tresqu l-qorti dalgħodu wara li l-bieraħ flaxija waqt li kienu xurbana ramew drink fuq ħwejjeġ tan nies f'ħanut. Kien sit il-ħanut li rrapportom u meta l-pulizija marru fuq il-post l-aħwa ħarġulhom is-suba tan-nofs. Fil-qorti quddiem il-Maġistrat Abigail Chrétien wieġbu ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Kelsey Buġejja u Nico Zarb qalet li ż-żewġ Amerikani skużaw ruhom għal dak li għamlu waqt li suġġeriet li ma jiġux ikkundannati pjena ta' ħabs. L-avukati difensuri Franco De Bono u Adriana Zammit sostnew kif l-aħwa kienu f'pajjiżna l-btala waqt li sejħed dan l-inċident bħala sfortunat. L-aħwa minn New York talbu skuża fil-qorti u esprimew id-dispjaċir tagħhom. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Chrétien illiberathom bil-kundizzjoni li ma jagħmlux reat ieħor fi żmien sena waqt li mmultathom 1200 euro kull wieħed.